Ġviri ta' 16 sena, bum, diġa rrit nifirma kull-jum. Lokalità differenti, meta ta' 16 sena ma jkollokx karozza. Għajet naqa, bro, għajet naqa. Għaret. Dak iż-żmien ta' 16 sena tefawni nifirma ġviri 7 darbit kull-jum. Dak iż-żmien inti karozza ma jkollokx ġviri diġa hija diffiċli biex tmur kull-jum tifirma minn Santa Luċija l-Ħalluqa sakemm ma timxiex kull-jum. U tefawni bil-ħin. Fej konsoli lokalità, għaxet nara l-bon miswitxu. Għalfejt miswitxu? Ġar? Sanorik. Iftaħ qalbek miegħi. Sanorik. Torino wara? Alright, skużani. Mela. Ma ġara xejn. Il-lokalità fejkien. Viżiv tal- L-impatt viżiv ta' ħanibatlek. Alright, ħattalla li fuq. Mela, wara li ħriġ minn ħabs kellek tiffirma kull-jum Kull-jum. biex kun jafu bażikament li ma Fejn ħrabx jiet. mill-pajjiż, Eżatti. fejqiet, kollok xi kwalità ta' disċiplina. Issa, mara tiegħek tibgħat il-ġismu. Fl-imlokalità kont tifferma, skużani? Mela jien kont nifirma Ħalluqa dak iż-żmien, Ħalluqa. Ħalluqa. Minn Santa Luċija rrid nitla' Ħalluqa. Sewwa. B'konsegwenza li kont insib l-assa magħluqa, jiġifieri ommi bil-Malti kienet tagħmel l-aħjar li tista' biex twassalni, kienet titlaq mix-xogħol għax ommi kienet taħdem kważi 13-14 Minn Santa Luċija sa Ħalluqa. Eħe. Ġili kienet waslek ommok u ġili kont mur b'tal-linja. Tal-linja ma kienx tidħol. Bid-dak iż-żmien Ma kienx tidħol. biex tidħol għal Ħalluqa rrid titla' l-Bilt. Taqbad Minn tal-linja Santa Luċija? mill-Bilt biex tidħol Ħalluqa. Jasne. Tifhimni u mbagħad terġa' l-istess ħaġa. Ġieli mxejta, jiġifieri ħatta li qbad u mort imxejta. Kemm kienet toħodlok il-mixja? Għandek 20 minuta lem, 20 minuta lura. Mhux gravi. Mhux gravi, ma. Kellek xogħol dak iż-żmien? Mela dak iż-żmien jiena kont naħdem buġibba bħala kitchen hand, jiġifieri, kont naħdem naħsel tazzi, naħsel platti, jiġifieri kelli xogħol dak iż-żmien. Ġifieri, mela. La, ġifieri għax inti kont toqgħod Santa Luċija. Ejja, Tmur buġibba xogħol. ejja. Kuljum kont taħdem 5 Dak day iż-żmien week. part-time. Part-time. Tliet darbit fil-ġimgħa. Tliet darbit fil-ġimgħa. Alright. Fil-għaxija fil-għodu. Ma kienx ikonna ġieli għamil ġurnata sija hemmhekk, fimt? Allura mbagħad dik il-ġurnata kif tmur tiffirma? Ma tistax, mhux ma tistax, bil-Malti trid jew tiftaħ qalbek tajt isma' jien għandi problema rrid nitla' niffirma. Fimt, eżempju, għamil żmien naħdem ġo ristorant ieħor meta ovvjament avvanzajt fl-età. Kont naħdem ġo ristorant ieħor u ġieli kelli ngħid lill-imgħallem għatlu isma' għatlu jien għandi dil problema u ġieli tlaqna minn idejna biex wassalni u waqt il-ħin tax-xogħol jiġifieri, imma di ma kienx seta' jagħmilha kull darba. Qed tifhem jiġifieri inti tipprova l-aħjar billi tista' biex iżżomm konsistenti mal-iffirmar tiegħek. Sewa. Fimt, imma inti issi problemi ta' ħajja ta' kuljum bħal ħaddieħor, da mhux jien l-ewwel bniedem li kelli shift mit-8 sa 8 ta' 12 sija. Issa jiena rrid nifferma bej 7 ta' filgħodu, 8 ta' filgħaxija. Qed tifhimni? Sewa. Ġieli provajt immur qabel, nofsija qabel eżempju is-6 u nofs biex nipprova ngħidilhom ismani. Għandi bżonn niffirma x'in għandi 12 sija xogħol. Kienu jgħidu li ma nistgħux jaħalluk tiffirma qabel is-7 ta' filgħodu. Jiena kont naqbad ġifieri tal-linja, nieqaf niffirma, nerġa' nistenna l-istess linja biex nitla' x-xogħol. Meta kont inkun eżempju f'stanari. Mhux fis-sens, mela. Jiena nifhem li l-istat għandu bżonn ikollu disċiplina fuq in-nies li qegħdin fuq bejl. Ija. U naħseb li importanti Biex iżżomm trekking tagħhom. iżżomm trekking u rrid ikun hemm da tip ta' xi limitazzjonijiet irid ikun hemm sewwa. Jekk jiena suppost qed inħares lejn dan il-persuna biex nkun ċert li mhux se jkun ta' periklu l-bqija tas-soċjetà, importanti li jkolli xi kwalità ta' riedni fuq. Il-problema li mbagħad tinbet meta ir-riedni jikkawżaw problema biex dak il-persuna jagħmel affarijiet li huma tajbin bħal li kollu xogħol. Eżatt. Inti ma tistax titfa' bniedem fuq bejl u tillimitalu kull aspett ta' ħajtu. U qatt ma sibt xi ħadd li daw it-termini ta' fix-ħin trid tiffirma, daw negozjabbli, tista' tinnegozjahom ma' xi ħadd, hemm xi ħadd li jista' jgħinek dwarhom. Mela jiena biex inbiddel il-ħin tal-iffirmar qatt ma applikajt, ħalli nkun onest miegħek. Però applikajt biex innaqqas l-iffirmar tiegħi. Jiġifieri jiena wara 7 snin iddeċidejt li enough.
tlift bizzejiet u applikajt iġviri biex naqa għal darb titnaqqas. U konġib ta' 3 darbit fil-ġimgħa. Min jiddeċidi għal ħaġa bħalli? L-imħallef jew l-maġistrat. Niġifieri inti titfa' rikors ma' l-avukat jitfa' l-affarijiet li inti tixtieq. Fis-sens li jsiru mbagħad jara x'tista' il-qorti x'tista' tik. Issa jiena f'dal każ kont ġejt li nifirma 3 darbit fil-ġimgħa, il-ħinijiet baqgħu l-istess u kont ġejt nhar it-tnejn, nhar l-erba', nhar it-tnejn, nhar l-erba' u s-sibt għandikun. Kif kienu, jew nhar it-tlieta l-ħamis u s-sibt. 3-5 s-sibt, darbiva darba l-erba'. Eżatt, u xorta waħda kont insib problemi, għax da inti ma tistax il tax-xogħol tgħidlu għandek full time ismani, nhar it-tlieta ddaħħalniex fis-seba'. Nhar il-ħamis laqqas u nhar is-sibt laqqas. Taf kif allura toħloq daqsxejn konfużjoni. Għandek idea ta' kif tista' tiġi solvuta dil ħaġa? Ifhem li jiena li jkun hemm bejl naqbel, jiġifieri f'konversazzjoni żgħira kellna fuq il-biċċa tax-xogħol. Però ma naqbilx li bniedem ittieħ bejl u tillimitalu ħajtu b'tali mod li huwa ma jkunx jista' jagħmel avvanz soċjali. Fimt? 100% naqblu. Da. Trekking irid ikun hemm, però naħseb jiena hemm kif taqbad tajt. Is-soluzzjonijiet huma differenti. Fimt inti probation ikollok. Probation inti qiegħed tiġi viewed. Ġifieri tmur tagħmel is-sija tiegħek ġo uffiċċju titkellem ma' dak li jkun jekk ikollok problema ta' droga jagħmlu jekk it-testijiet tal-PP biex jaraw jekk inti xiegħed fil-linja tajba, jekk inti m'intix dana. Però x'qed nipprova ngħid. Probation ma jkollokx persuna miegħek kuljum. Mhux hekk. Qed tifhimni jiena nemmen li inti tinbidel għax inti tħoss li inti bħala eżempju jiena bħala Mason rid li nagħmel din il-bidla għax ħassejt li jena ħammur għall-aħjar. Naħseb niedem għal-kem tipprova tillimitaħ xiġri. Mela jena forsi kelli s-saxħa biex nipprova nara kif ħandur ma din is-sitwazzjoni biex xorta waħda ntajja bħajti. Però mhux kulħadd Mason. Mhux hekk. Fimt, dajja fikun hawn nies li jaqbad jgħidlek isma' xbin jiena xbajt. Id-dejjaq taqanna, fimt, irrid naqbad unżarma. Għax jekk qed insib xogħol qed insib problema fuq l-iffirmar. Jekk insib xogħol mhux fil-ħin tiegħi ma nistax naħdmu. Mela fuq il-problema qed naqblu, jiena ġistet nistaqsi. Peress li inti kont fiha l-problema, id-dili qed magħha first hand. Jekk qatt kellek xi idea għal xi soluzzjoni għax ħaġa bħalli. Mela, soluzzjoni, fimni, ħankun onest miegħek, jiena peress li għandi llum il-ġurnata daqsxejn impenjattiv u għak dak iż-żmien kont impenjattiv għax bqajt impenjattiv biex nipprova nagħmel l-aħjar għalista għalija nnifsi. Qatt ma ħsibt soluzzjoni jista' jibbenefiċċja minnhom bniedem ieħor, però kemm ilna nitkellmu fuq il-każ tiegħi u rajna każijiet oħra li telgħu jiġifieri f'wiċċ lil mowf dana tibda taħsib. Jiena nemmen li jrid ikun hemm soluzzjoni fuq din il-biċċa tax-xogħol tal-pleċ. Il-bniedem ittieħ pleċ, ittieħ limitazzjonijiet, però ittieħx il-limitazzjonijiet li dan il-bniedem jisek tfajtu ġo kaxxa u vera ftit hemm iċ-chances li joħroġ minna din il-kaxxa għax il-bniedem jaf imullek għar milli jmullek għall-aħjar. Jiena naqbel, ma tistax taqbad tajdu mela oħroġ mill-ħabs issa naraw kif tmur inti xbin ta' ħalli naraw ħan it-testjaw għax jekk inti qattil jaf satej wara tmur toqtol bniedem. Taf kif? Jiġifieri jiena naqbel fuq il-bejl. Li ma naqbilx ukoll li ċertu nies ikollhom iħallsu ċertu flus. Issa inti jekk inti bniedem li inti m'għandekx ommu missier, kif dan ittieħ bejl b'depożitu għal mod tal-kelma €2,000. Min m'għandux ommu missier u m'għandux familja laqas għandu €50, ħsib wara kemm ħajkollu €2,000. Qed tifhimni? Jiġifieri jien nemmen li s-sistema hemm xista jitranġa, mhux qed ngħid li s-sistema kollha ħażina, però laqas qed ngħid li hija kollha tajba. Qed tifhimni? Jiena da l-esperjenzi mhux intellaħħom ġo moħħi, ħsibijiet mhux ġo moħħi qegħdin jew kellha nifhimha b'tali ċertu mod. Imma xi nies tkellmu miegħi u ntqajt ma' nies li għandhom l-istess problema li għandi jien, problema ta' qorti. Li għandhom ix-xewqa li għandek inti li tavvanza soċjalment ġifieri. Jiena palma konna tkellimna ftit żgħira, jiena għamilt 5 snin biex irċevejt l-ID card tiegħi. Fimt issa jiena kelli karta mant l-avukat li għandu jkolli ID card, kelli karta mant il-qorti u kelli karta mant l-ispettur. Kont immur l-arm snorjhom daw il-karti u ma kinux ituni l-ID card għax kienu jgħiduli li hemm confirmation oħra. Ġifieri jiena da għamilt 5 snin nistennija, 5 snin, kelli 18 sena, però 5 snin bla liċenzja, bla ktib tax-xogħol.
Kif tista' tavvanza. X'ħat għamel bħajtek? U da, ġifieri qegħdin nitkellmu daw l-affarijiet għadhom isiru kif għadhom isiru kif naf, għax jiena meta ħareġ il-każ tiegħi pubbliku. L-ewwel messaġġ li rċevejt kien ta' bniedem li għaddej minn l-istess problema ta' din l-ID card. Għalli jiena nix insemma.